It-kabbir ekonomiku għat-tieni kwart ta' din is sena kien l-ikbar wieħed f'dan il-perjodu fl-aħħar 10 snin. U skont l-ekonomista ta' esperienza Farrugia, l-andament ekonomiku ta' pajizna bħalissa huwa partikolari ferm. ma l-ekonomija ta' Malta ħassejt li għed timxie sekk smoothly, ġifiri b'nad fiskil. U t-tikber, ġifiri t-tikber għettikber, imma minna jiskossi imma. Farruġa ilu għal dawn laħar 60 sena josserva l-ekonomija maltija. Il-nota li tkabbir ta' 5% fuq 6 ċur, kif sar fl-ewel 6 ċur ta' din is-sena, mhuwiex faċli. U jiġi minn tmexxija tajba bi gvern li ma jtellifx anzi jiftaħ għall-investiment privat li minnu jiġi tkabbir. Farruġa il-nota li bitkabbir tant kbir se jkun qed igawdi kulħadd. Il-garanzija hija il ħadd mhux jkun għar fil-waqt ekonomija li t b-1% ikollok min jikber b-2% u min jonqos 55 Farruġa innota taw koll il-ħoliqin tal-impiegi u kif dan u koll etikun ta' kontribut fl-ekonomija. Zitjajt li s-sinjali juru li l-pass ekonomiku pozittif mu ix xaħġa tal-moment. Fos dawn il-rapport pozittif ta' fiċ li farruġa għat ma stenniħ, dawn l ta kreditu normalment ikunu iktar komdi jikritikaw mill-li n nota bi' fil li fil waqt li għetisirt kabbir u zida fl-impjegi, id deficit għetjon os pasta jieb. Eġifir għasanna f-istad fejn id deficit jisparixi, ektar minn għet-pretendi ek min, l-European Union. Dan huwa sinjal għu l-ekonomija għu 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 Et et blam, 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 isit, it et et e e investis, kabbir ekonomiku ifisser, aktar fondi għal-gvern. Iġi firri, bla ma jisit it-tassazzjoni, et id-daħal flusizijiet. Et id-daħal vat id-daħal mil-inkam tax, u id-daħal mil-sorsi Fatt, Infat, mit turizmu per eżempju. Flusi gbar li pajizna jistajar ġej investi sabiex assigura t kabbir fit-tul. Kif ukoll flus li l-gvern jista' jonfoq fadd ta' proġetti biex tittejjeb dejjem iżjed il-ħajja tal-Maltin u l-Awċin.